Il-Gvern qiegħed jgħin mod konkret lil kumpaniji Maltin li huma milquta mill-kriżi fil-Libja. Il-Gvern qed jassisti lil dawn il-kumpaniji f'każ li għandhom ħlasijiet pendenti għal servizzi jew prodotti provduti lilu. Għal dan il-għan se jitħaffu l-proċessi burokratiċi ħalli jiġi minimizzat l-impatt fuq il-cash flow ta' dawn il-kumpaniji. Il-Malta Enterprise qed toffri l-assistenza lil dawn il-kumpaniji biex jiġbru dawn il-ħlasijiet. Dan intqal waqt laqgħa tal-MCSD li għaliha attendew il-Ministru tal-Ekonomija Chris Cardona, il-Ministru tad-Dialogu Soċjali Helena Dalli u Segretarju Permanenti Ewlieni Mario Kutajjar. Il-Ministru Chris Cardona spjega kif il-Malta Enterprise qed tkompli segwi lin-negozji Maltin b'interessi kummerċjali fil-Libja biex tkompli tibni stampa aktar kompleta tal-impatt u ta' miżuri oħrajn li possibilment il-Gvern jista' jieħu biex ikompli jgħin. Il-Gvern qed jaħdem fuq żewġ binarji. Għandek il-Government Contingency Center li qed jieħu l-aspett umanitarju, jiġifieri qed jara li n-nies jaslu f'Malta u jaslu b'mod illi ma jkollhomx teddida l-ħajjithom. Min-naħa l-oħra aħna bħala Ministru tal-Ekonomija qegħdin naraw ukoll illi nassiguraw illi n-negozju illi hemm fil-Libja jkunu salvagwardjati biex ovvjament ma jkunx hemm dubatija finanzjarja fuq dawk li investew fil-Libja u wkoll importanti ħafna illi nassiguraw il-ħaddiema illi qegħdin jaħdmu hemmhekk. Min diskussjonijiet li kellha l-Malta Enterprise jirriżulta li ħafna negozji qed jaħsbu li s-sitwazzjoni fil-Libja se tħalli effett negattiv fuq l-attività kummerċjali tagħhom u allura possibilment ikun hemm ukoll effett fuq l-impjiegi. Chris Cardona tenna l-impenn tal-Gvern li jgħin lil dawk li jispiċċaw mingħajr impjieg. Bħalissa ma tistax tikkwantifika l-ammont ta' xogħlijiet ta' jobs at risk, ovvjament għaliex ċertu xogħol għadu għaddej fil-Libja, il-kriżi għadha għaddejja, anzi kibret matul dawn l-aħħar ġranet anke bil-kollas tal-banek, bis-sistema tal-banek u allura qegħdin nħadmu makkinarju biex dawk li jkunu tilfu l-impjieg tagħhom fil-Libja aħna nkunu nistgħu nassorbuhom fis-suq lokali.